It-tkabbir ekonomiku bla preċedent li esperjenza pajjiżna ma jidhirx biss fl-istatistika. Intrapriżi ta' manifattura bħal Hydroplast Limited u D-Square Limited u l-istejjer ta' suċċess tagħhom huma wkoll riflessjoni tas-suċċess ekonomiku li qed jikseb pajjiżna. Fi żjara li għamel il-Ministru tal-Ekonomija Chris Cardona f'dawn il-kumpaniji li ħadmu 9 u 22 impjegat full-time rispettivament, il-Ministru tkellem dwar il-benefiċċji fil-budget tas-sena d-dieħla, benefiċċji li se jkomplu jsaħħu l-għajnuna offruta lin-negozju. Nitkellmu fuq it-trasferiment tal-arfin, qegħdin nitkellmu fuq inizjattivi fil-manifattura, qegħdin nitkellmu kif nistgħu nagħtu iżjed inċentiv għar-riċerka l-innovazzjoni, qegħdin nitkellmu wkoll kif indaħlu iżjed nisa f'dan is-settur permezz ta' sole traders u majority shareholders illi jibbenefikaw mill-iskema Microinvest. Kumpanija bħal Hydroplast li timmanifattura prodotti tal-plastik tibbenefika minn spazju industrijali mill-iskema ta' Microinvest u natat l-opportunità li tissieħeb f'Trade Mission ta' Trade Malta, dan biex tagħmel kuntatti ma' swieq ġodda fejn tista' tesporta l-prodotti tagħha. D-Square gawdiet mill-istess inizjattivi u oħrajn kif stqar magħna l-kap eżekuttiv Alexander Xiberras. Riċenti dell-aħħar sena rġajna minn l-applikazzjoni biex aħna nkabru il-premises tagħna għax ix-xogħol thanks God żdied u instantly request tagħna ġiet approve kullum qegħdin hawnhekk ġo fabbrika ta' 1500 metru, in-nies żdiedu, turnover żdied, l-għajnuna jekk tħabbat il-bibien ħassiba. Xiberras kellimna wkoll dwar kif affettwatu drastikament il-miżura tar-roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Li millum għal għada il-kont jonqoslok sostanzjalment kienet għalina in-nifs tal-ħajja. Fejn aħna konna niġu ġo f'xhur li konna jkunu break even bil-roħs tad-dawl, aħna għana naqra profitt u dal-profitt mbagħad nerġgħu ninvestu f'makkinarju li ma jaħlix daqshekk enerġija. Il-Ministru Cardona stqar li din is-sena l-programm Business First assista iktar minn 700 negozju lokali filwaqt li sostna li bilan li tilħaq l-aspettattivi tiktar kumpaniji, il-Malta Enterprise ser tkompli tintroduċi aktar skemi intiżi li jgħinu lin-negozji fix-xhur li ġejjin.